Wara li f'jum il-mara pajjiżna klassifika l-ar f'dak li għandu x'jaqsam mad-differenza fil-pagi bejn is-sessi skont statistika tal-Eurostat, l-għada pajjiżna reġa' spiċċa fqieħ ta' klassifika oħra. Dan hekk kif il-Eurofound, Aġenzija tal-Unjoni Ewropea, stabbiliet li Malta rat l-inqas żieda fil-paga minima meta kkumparata ma' żieda fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. Waqt li f'Ispanja l-paga minima żdiedet bi 22%, il-ħaddiema Maltin li jaħdmu bil-paga minima raw biss żieda ta' 1.9%. Dan ipoġġi lil pajjiżna fl-aħħar post u b'distakk hekk kif it-tieni lanqas żieda kienet reġistrata fil-Portugal fejn il-ħaddiema esperjenzaw żieda ta' 3.5%. Skont dan l-istudju żieda fil-paga minima f'Malta kienet tammonta biss għal 8 ċentesmi fis-siegħa, li jfisser li impjegat bil-minimum wage jitħallas biss €4.33. Jekk wieħed iqabbel il-paga minima f'Malta mal-medja fl-Unjoni Ewropea, tirriżulta diskrepanza qawwija. Dan hekk kif il-medja Ewropea hi ta' €924, waqt li f'Malta wieħed isib iċ-ċifra miżera ta' €762 fix-xahar. F'reazzjoni għal dan il-General Workers Union iddikjarat li ż-żieda fil-paga minima f'Malta mhijiex adegwata u li l-kunċett kollu tal-mekkaniżmu taż-żieda fil-paga minima għandu jiġi rivetut. L-istatistika tikkonferma dak li ilha l-aħħar snin tgħid l-Oppożizzjoni li tappella għal żieda fil-paga minima biex ikunu mejjuna dawk li mhux ilaħqu maż-żieda fl-għoli tal-ħajja. Fosthom 300 li spiċċaw jgħixu f'karozza, 27 persuna li qed jgħixu barra fit-triq u mijiet li jgħixu f'garaxxijiet. Is-sibt anke l-ġurnal L-Orizzont tkellem dwar il-kriżi tal-pagi f'Malta bi-storja ta' ħaddiema li jaqilgħu anqas minn €7,500 fis-sena u li jiddikjaraw li qed jaħdmu bla dinjità. Il-ġurnal jitkellem ma' impjegat ta' fabbrika li jaħdem b'kuntratti qosra ta' 6 xhur u pagi, lif u benefiċċji inqas mill-ħaddiema tal-post sempliċiment għaliex lilu jimpjegah il-kuntrattur.